Alex Borch ta' 38 sena minn San Juan tilef ħajtu wara inċident fil-bypass tal-Imrieħel f'Ħal-Qormi flajt il-kbir. L-inċident fatali seħħa l-ħabta ta' nofsinhar meta seħħet ħabta bejn mutur tat-tip Suzuki GSX li kienet jinstaq mill-vittma u karozza Toyota Aygo misjuqa minn mara ta' 26 sena minn Taslima. Sfortunatament Borch ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. It-triq ingħalqet għal xi ħin sabiex isiru l-investigazzjonijiet. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Josette De Micoli li ħatret bost esperti biex jgħinuha fl-inkjesta illi ġiet appuntata. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma' dan l-inċident għadhom għaddejjin u qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Hekk kif tħabbret il-mewt ta' Borch bosta kommentaw fuq il-profil tiegħu fuq Facebook li jinsabu xxukjati bl-aħbar u rew solidarjetà lill-familja li ħalla warajh inkluż lill-uliedu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.